Għall-ewwel darba il-komunità tal-Imsida qed tgawdi minn pjazza ġdida u spazji pubbliċi riġenerati fil-qalba tal-lokalità. Dan hekk kif din il-parti importanti tal-proġett tal-Imsida Creek infetħet għall-pubbliku kif imwiet qabel iċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa parrokjali. Iċ-ċelebrazzjonijiet bdew fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet b'attivitajiet għat-tfal u l-familji kif ukoll bl-armal tal-ġostra tant għal-qalb il-Misidjani u jkomplu skont il-programm infassal li se jkun qiegħed jinkludi il-finali tal-ġostra tant mistennija. Il-pjazza l-ġdida flimkien ma' partijiet mill-promenat tax-xatt qed toffri ambjent aktar modern, sigur u aċċessibbli għal residenti u l-viżaturi filwaqt li qed tagħti identità ġdida lil wieħed mill-aktar spazji ċentrali tal-lokalità. Il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura u l-ippjanar, Jonathan Attard, flimkien mal-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul, u l-Kunsill Lokali żaru l-post fejn setgħu jaraw mill-qrib kif dawn l-ispazji ġodda bdew jintużaw mill-komunità kif imwiet fl-aħħar ġimgħat. B'sodisfazzjon ninnota li l-iskadenzi marbuta ma' twettiq tal-pjazza bħala parti mill-proġett hawnhekk fl-Imsida inżammu b'tali mod li issa l-komunità tal-Imsida tista' tiċċelebra il-festa liberament u anzi aħjar mis-snin ta' qabel għaliex issa għandhom pjazza ġdida li fiha jistgħu jużawha għall-iskop mhux biss tal-festa ma wkoll għall-iskop soċjali u komunitarji tagħhom.